Il-ħidma ta' Vitals Global Healthcare bdiet sew u hija mifruxa fi tliet sptarijiet li se tkun qed fosthom dak ta' riabilitazzjoni Karin Grek. Hemm il-grupp mhux biss beda jħejjed titjib infrastrutturali, iżda beda wkoll investiment fit-taħriġ tal-ħaddiema. B'numru ta' infermieri u professjonisti jintbagħtu fl-Sptar Spalding Rehabilitation Hospital f'Boston għal taħriġ speċjalizzat. Boston tala unuru ta' terapisti fejn il-tahriċ kien enfasizzat fuq dawk li soffrew minn puplesija. fil maqt li gruppiħor li kien jinkludi l-Mark Vella, nursing manager f'karing Grek, iffoka fuq l-manager fil qasam ta' s-saha. Mela, l-esperienza tijie f-Boston u tal-kollegi li tlajna fil-imkien, kienet wahda pozittiva mens u nemmen li ta' inkorraġġament għal-futur ta', ta rehabilitazzjoni f-Malta. Il-Kap eżekuttiv ta' Kaning Grek Steven Zammit esprima s-sodisfazzjon li l-investituri mhux qed jinvestu fil-binja, iżda qed jinvestu wkoll fil-professjonisti mediċi. U permezz ta' din l, l ekspertizi u mandom, umma um flimkien maħna ħajjinuna bħala konsulenti di firdaw mus sejn daħluna fi x-xol kliniku taħna, daħ mus u jħajin x xandu pero ħajtuna l-ekspertiz taħħom, ħajtuna l-gwida taħħom, biex il-sistemi kolla li għanna jidġu rinovati, kunu tal-livell internazjonali. il tahriċ għandu lan li f-pajizna jiddahlu prattiċi ġodda li tejbu r settur fejn iħtijġa ta' investimenti la u fejn il-kura trittin bidela l state of the art. Principalment kien kien ifokat fuq management, fuq proċeduri li osservajna u anke analizzajna u ovjament fil-futur għan implementawhom uh, għaw Malta. Uh, proċeduri tiġanna imma hemm lok ta', ta titjib. Tit tit